Il-maratona ta' diskussjonijiet f'Copenhagen, il-belt kapitali ta' Danimarka, komplit matul il-jum tal-ħamis bl-immigrazzjoni tkun fuq net tal-aġenda. Waqt il-laqgħa tal-Komunità Politika Ewropea, il-mexxejja Ewropej fosthom il-Prim Ministru Malti Robert Abela qablu fuq approċċ holistiku li jilqa' għal din l-isfida li qiegħda dejjem tevolvi. Kien propju dan is-sentimenti li esprima l-Prim Ministru Malti Robert Abela waqt dawn il-laqgħat fuq l-immigrazzjoni huwa wkoll ippropona qafas regolatorju mill-aktar b'saħħtu kif ukoll kooperazzjoni globali. Malta waħedha ma tistax tkun soluzzjoni għal din il-problema, jiġifieri rid ikollna sforz koordinat bejn ħafna pajjiżi li fih dawk il-pajjiżi li fihom hemm nieqes l-investiment u l-ħolqien tax-xogħol irridu nifhmu li biex in-nies hemmhekk jażlu li ma jagħmlux iktar dak il-vjaġġ perikolus, u qed nitkellmu dwar vjaġġi li huma perikolużi ħafna li jistgħu waslu għal telfin ta' ħajja. Irridu ninvestu fihom, noħolqu l-opportunitajiet ta' xogħol u ta' investiment hemmhekk biex l-għażla tkun tan-nies li jgħixu hemmhekk li ma jitilqux għat-tfittxija ta' futur aħjar. U naħseb hemmhekk jekk inħarsu wkoll lejn l-Afrika ta' fuq hemm potenzjal enormi. Dr. Abela qal ma' TVM News li l-esperjenza ta' pajjiżna hija waħda fejn minkejja sfidi komuni u pressjonijiet li żdiedu Malta naqset il-wasliet għal numru baxx rekord. Għalli dan huwa frott gvern li għaraf soluzzjonijiet differenti fosthom politika tar-ritorn lejn pajjiżi li huma meqjusin siguri. Matul il-jum tal-erba hawnhekk f'Copenhagen ukoll id-diskussjoni kienet dwar l-Ukrajna kif ukoll il-bżonn ta' difiża ta' l-Unjoni Ewropea. Waqt dawn il-laqgħat il-Prim Ministru Robert Abela mel-ċara l-pożizzjoni tiegħu dik favur il-paċi bis-sem attiv tal-Ukrajna. Appellajt ukoll ħafna għat-tiftix tal-paċi, kemm fejn tidħol l-Ukrajna b'mod partikolari il-biraħ diskussjoni kienet tiffoka fuq hekk anke f'kuntest tad-difiża, jiġifieri fil-waqt li d-diskussjoni dwar l-Ukrajna kif qatt ma ħaditx it-tul kollu li kellha tieħu, ma naturalment id-diskussjoni wiesa tad-difiża ġiet xprunata minn dak li ġara fl-Ukrajna fi frar tal-2022, is-soluzzjoni tibqa' l-paċi dejjem hemmhekk ukoll, jiġifieri ninnota li issa qegħdin noqorbu fi frar li ġej anniversarju ieħor ta' din il-gwerra. U sfortunatament sinjali pożittivi ta' waqfien qatt m'hemmx. Appella d-diplomazija bħala soluzzjoni għal konflitt u qal li Malta żda sserraħ rasa li l-obbligi kostituzzjonali tagħha se jibqgħu salvagwardjati u qal li la darba dan ikun il-każ Malta m'għandix problemi. Żied jgħid li l-użu ta' nassi friżati Russi għandu jsir b'mandat legali ċar u b'rispett lejn il-politika tad-difiża u s-sigurtà tal-Istati membri Ewropej.